Appell tiegħi jissewwieq jekk irid jirranġa miegħi jiġi jgħid isma' am sorry tfixkilt dak il-ħin naħfillu naqbad għax jiena m'iniex daqshekk kif naqbad ngħidlek li niġġieled. Dan huwa l-appell ta' Carmel Magro lis-sewwieq li nhar l-erba' filgħaxija f'San Pawl il-Baħar tajru iżda flok waqaf baqa' sejjer. Ir-raġel ta' 64 sena minn Mosta jurina l-ġrieħi li ġarrab, evidenti dawk ta' f'wiċċu, f'rasu kif ukoll f'idejh u f'saqajh. M'hemmx tagħmel, imma li taqbad dej, issa taqgħadilni. Fid-daqqa li għandi f'moħħi hawn għax għandi l-iskutella ta' rasi waw jien hawnhekk għadni laqqas inħossu. Issa taqgħadilni, allura kieku qagħtilni jien allura kienu jitfnuni u jgħidha talaq mal-oħrajn hekk da hekk. Mhux xogħlu. Kienu għal-ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija x'ħin Carmel u Martu Anna parkew il-karozza tagħhom sabiex iqattaw ftit ħin flimkien jimxu mad-dawra tal-Qawra u Buġġibba li imma mixja iżda ftit ma ntemmitx fit-traċedja. Mbagħad kien hemm Side Street ridna naqsmu minn bankina għal bankina u f'daqqa waħda ma naf ġara. Ma naf ġara assolutament. Jirrakkonta kif huwa ma jiftakar xejn, lanqas kif sapruħu f'qiegħ ta' sodda fl-isptar Mater Dei. Qalt li ġiet korazza. Qalt li u tajritek. Għattella inti, qalt li jiena ħdej kont, qalt li ma lilek tajjer minn fuq il-bankina. Kien hemm il-mara ħdejja. Għattella hawnhekk fejn qegħdin għanien. Għalt li mhux il-Mater Dei. Għaddew 4 tiem minn dan l-inċident li seta' ħalla għal-mewt lir-raġel Mosti iżda sallum il-vettura Toyota ta' kulur blu metallic għadha ma nstabitx. Il-pulizija titlob l-għajnuna tal-pubbliku biex kun min għandu informazzjoni relatata ma' dan l-inċident iċempel fuq n-numri 21-22-4001 bl-aħħar numru jibqa' sejjer sad-9 jew inkella fuq n-numru 119 jew inkella jmur fl-eqreb passa tal-pulizija.